2000 sena ilu, San Pietru kiteb lill-insara ta' żmienu u qalilhom kunu dejjem lesti li tagħtu tweġiba lil min jistaqsikom il-għala tat-tama li hemm fikom. Imma inti taf min qed temmen u tittama? Taf il-għaliex din it-tama u l-fidi li hemm fik? Inti taf x'inhuwa dak li temmen u għaliex qed temmnu? Lest tagħti tweġiba lil min jistaqsik dwaru? X'nemmen u għaliex huwa programm ta' Radio Marija li jifli b'mod sempliċi u prattiku diversi aspetti ta' twemmin nisrani u raġuni wara dan it-twemmin tagħna. X'nemmen u għaliex kull nhar ta' ħamis bejn l-4 u l-5 ta' wara nofsinhar b'ripetizzjoni nhar ta' erba' fis-6 ta' filgħodu. Produzzjoni u preżentazzjoni ta' Joe Farrugia.